Preview. Preview. Antonello Bela Wayne McCallef iselmulkom għall-10 programm mis-sensiela Formula Predictor, l-ewwel programm mill-istaġun il-ġdid. Wayne, sa fl-aħħar wasalna biex nerġgħu nibdew. Ekku, nerġgħu nibdew staġun ġdid, staġun b'regoli kompletament ġodda, jiġifieri ma tantx nistgħu ngħidu l-timijiet il-performance tagħhom għadu kaxxa magħluqa għax it-testing ma jfisser kważi xejn, inkunu nafu kif ikunu l-karozzi, l-ordni tal-karozzi ġewwa Q3. Però issa naraw iktar il-qudiem, nippruvaw nagħmlu l-aqwa predictions li nistgħu mill-ftit li nafu. X'taħseb? Eżattament, jiena fuq dak l-aspett għandi titlu x'niddefendi ħanejdu hekk. Però illum maħniex ħanibdew bil-Grand Prix tal-Awstralja, dak il-video tal-Grand Prix tal-Awstralja se noħorġuh l-erba'. Illum qegħdin hawn biex nagħmlu l-previżjonijiet tagħna għall-istaġun. X'qegħdin naħsbu jew x'qed nimmaġinaw li se jiġri matul l-istaġun. Fil-fatt anke l-punti ser ikunu differenti għallum u ser tarawhom ukoll meta nkunu qegħdin nippreżentaw il-grafika punti differenti, bot ovvjament noddu kollox u nkunu nafu r-riżultat finali fl-aħħar tal-istaġun. Għal daqstant Wayne irridu noqogħdu attenti għax correct score f'waħda minnhom taf tiddetermina min se jirbaħ il-kampjonat ta' dis-sena, Eżattament, da predictions fissru u nittama li nkun iktar viċin tiegħek dis-sena, jiġifieri jekk il-kampjonat ikun viċin, jaf daw il-punti jagħmlu differenza kollox hekk. Eżattament, biss għal fini ta' din tal-predictions ta' dar-round tal-predictions għandna regola differenti minn dik tas-soltu. Jiġifieri illi sew jien u sew int jista' jkun hemm xi istanzi fejn se naqblu u minn kif tkellimna naħseb li f'waħda minnhom se nkunu qegħdin naqblu. Mela, introduzzjoni lesta, lights out and away we go. Tlaqna, mela, Wayne, tibda inti. Is-sorpriża tal-istaġun li ħantuha 5 punti jekk jirnexxilna naqtaw. Wayne fidejk. Mela, għas-sorpriża tal-istaġun ħanilab karta, però nemmen li mhix riskjuża, jiena naħseb li l-Alpin ħajjiksbu ġiex podji dan l-istaġun. Għalfejn naħseb hekk? Naħseb hekk għax f'staġuni preċedenti l-Alpin kienet ħarira fi żvantaġġ ħabba il-magna li kienet qed tuża ta' il-magna Renault, issa jidher li l-Alpin ħajkollhom l-aqwa magna li hemm fil-grid, anke l-Ford nemmen li ħajkollhom magna tajba, ma issa jridu naraw, però nemmen li bl-Alpin ħajamlu spinta sew il-qudiem fejn is-sena li għaddiet spiċċaw fil-qiegħ klassifika, nemmen li din is-sena għandhom ċans jiksbu ġiex podji f'isem Pierre Gasly, ma nemmenx li kollha Pinto ħajkseb podji, però nemmen li l-Alpin għandhom biex ġo crazy race, nemmen li għandhom ċans ikunu mat-top 3. Interessanti ħafna din l-għażla Wayne u ta' min isemmi wkoll l-Alpin din is-sena ser ikunu b'magna Mercedes għal daqstant jista' jkun se jiġri dan. Jiena se nilab karta simili għal tiegħek, ma mhijiex simili għal tiegħek, anzi forsi nħammur tika żejra over dan il għaliex jiena qed nipprevedi
illi ser ikollna iktar minn 4 timijiet li jirbħu Grand Prix din is-sena. Iktar minn 4 timijiet li jirbħu Grand Prix dis-sena. Regoli ġodda jista' jkun li saħansitra anke fil-bidu se jkollna xi tlielaq imġienen. Ovvjament hemm il-fattur tax-xita wkoll li f'ċertu trakek jista' jħawwat il-karti u jiena nemmen illi ser ikollna il-5 tim li se jirbaħ il-Grand Prix apparti l-4 ta' fuq illi huma il-Ferrari, il-McLaren, il-Mercedes u r-Red Bull. Voldiri, issa deħantilkom bħala bonus min naħseb li jista' jkun il-5 tim. Jiena xi ħaġa qed tgħidli illi se tkun il-Williams. U preċiżament is-sewwieq qed nindividwa li jista' jaħsad lil kulħadd huwa dak is-sewwieq bravo ta' Carlos Sainz illi kulħadd jaf illi kif jgħidu l-Ingliżi he punches over his weight. Mela Interessanti din, interessanti ma stennejtix. Anke għal-fatt li semmejt il-Williams, ma sibx li t-tim li nistenna jirbaħ. Kieku kelli nazar 5 tim jirbaħ it-talliqa ma ngħidx il-Williams, imma min taħseb li ħajkun? kieku jkun hemm 5 tim, qisu l-Alpin diġà tajthom il-mertu ta' ġixpoli, ġifieri jien naħseb li l-Alpin għandhom ikunu best of the rest. Però jekk ikun hemm xi tim ieħor, forsi il-ħasb f'isem Berman. Imma diffiċli, ma ngħidx li tiġri. Diffiċli ma mhux impossibbli, ħa ngħidu hekk. Diffiċli ma mhux impossibbli. Mela, immorru għall-item li jmiss illi huwa id-diżappunt tal-istaġun u anki hawn sejrin nagħtu 5 punti għall-diżappunt tal-istaġun. Mela, jiena il-previżjoni tiegħi għad-diżappunt tal-istaġun hija l-Aston Martin li ġġib 30 jew inqas punti. L-Aston Martin li ġġib 30 jew inqas punti. Milli jidher il-kombinazzjoni Alonso-Honda hija waħda misħuta u minn dak li rajna fit-testijiet jidher illi l-Honda ma jistgħux jaqbdu għad. Voldiri, ma nixtieqx inkun sufa fid-debrief room meta jitkellem Alonso. Voldiri. U dan minkejja l-fatt li għandhom il-Adrian Newey illi kulħadd jaf kemm hu diżinjatur eċċellenti. Ħanaraw naqrenti. Jien naħseb dak jkun punt interessanti xin tiddiskutu fil-programm abbinat ma tal-Formula 1. Li se joħroġ nhar it-tnejn li ġej live fid-9 il-programm botta u risposta se nkunu jiena, se jkun hemm Andrew Zarb, se jkun hemm suppost Pierre Vella li minnhom nixtieq nsellmulu u se jkun hemm ukoll supporter ieħor li għandna nikkonfermaw min se jkun. Mela, dan għal nhar it-tnejn li ġej mid-9 l qudiem. Wejn? Esattament, ħajkun punt ta' diskussjoni interessanti. Jien ukoll ħammur għal Aston Martin, però ħammur naqra oltre minnek. Jiena ngħid li Alonso ma jkomplix l-istaġun wara s-summer break. Addirittura Voldiri ħanibdu. Jiena ngħid li l-unika raġuni li Alonso baqa fil-Formula 1 hija li kienet jispera li 2026 regulations iġibu bidla fil-klassifika u l-Aston Martin jistgħu jieħdu spinta l-qoddim u jiġġieldu ma ta' qoddim. Dan jidher li mhux se jkun il-każ, allura tgħid x'punt hemm li Alonso jibqa'. Mhux ħajjistenna sena oħra. Nafu kif jaħdem moħħ Alonso u xi ħaġa tgħid li jekk il-karas tkun batuta kemm tidher li batuta li ma jagħmilx iktar minn nofs staġun. Knowing Alonso dik nistennija għalkemm jiena fil-fema tiegħi naħseb li din is-sena Alonso jirtira, ma issa fuq dik nitkellmu nhar it-tnejn.
għax inkella se niddevjaw ħafna mill-istaġun. Mela, Alonso minnaħa tiegħek Wayne qed tgħid illi jirtira mill-istaġun. Mela, immorru issa għal min naħsbu li ser jispiċċa fit-tielet post tal-kampjonat tas-sewwieqa u anki hawn sejr nagħtu 5 punti. Wayne, fidejk. Diffiċli tgħid minn issa, vera diffiċli, però fit-tielet post nerġa' nitfa' lill-Oscar Piastri. Naħseb li ħajspiċċa fl-istess pożizzjoni li spiċċa s-sena li għaddiet. Naħseb li McLaren ħajġa jkollhom karozza tajba, però ma nemmen li ħajmxi timijiet naħseb ħajkunu aħjar jiena. Sewa wis, mela, inti mort għal Oscar għat-tielet post, jiena ħanaqsam il-garax u ngħid Lando Norris. Nemmen illi issa li Lando rebaħ il-kampjonat, neħħa xi ftit mill-pis li kellu għalfini ta' performance, nemmen li dis-sena ser jipprova jiddefendi t-titlu mill-aħjar li jista' u nemmen illi ser jispiċċa fit-tielet post. Mela, immorru għal min naħsbu li ser jispiċċa fit-tieni post fil-kampjonat tas-sewwieqa u għal din il-previżjoni ser nagħtu 10 punti. Mela, jiena l-għażla tiegħi ser taqa' fuq Charles Leclerc. Charles Leclerc jispiċċa fit-tieni post. Il-Ferrari impressjonawna ħafna fit-testijiet, nafu it-talent enormi li għandu Leclerc. Nemmen li se jkun qiegħed jisfida u sew għal tal-kampjonat din is-sena u nemmen li jispiċċa fit-tieni post. Wejn, ħanaraw biex nirraġenti. Jiena t-tieni post ħanejt Max Verstappen. Jera it-tieni ħan naħseb li ħajkunu bħas-sena li għaddiet. Naħseb Verstappen, naħseb bħalma kont nara jisom rankings ta' fejn ħajkunu t-timijiet u hekk jisom ir-Red Bull jisom qed jitfgħu ħafna fir-raba' post. Verstappen bil-raba' l-aħjar karozza nemmen li xorta għandu fejn jiġġieled u jissielet għall-kampjonat. U ħaġa oħra għalfejn naħseb li Verstappen ħajja jkun qiegħed hemmhekk, il-Ford tidher li għandha magna tajba ħafna. Trakek iktar kemm jgħaddu żmien, iktar tkun hemm trakek fejn il-magna tfisser kollox, Baku, Las Vegas, hemm ħafna trakek hekk, u nemmen li Verstappen u Red Bull ħajkunu b'saħħithom sew daw tip ta' trakek. Allura Verstappen għat-tieni post. Sewa wis. Mela, mit-tieni post tal-kampjonat tas-sewwieqa ser morru għal min naħsbu li ser ikun iċ-champion tad-dinja tal-kostrutturi l-ewwel. Min naħsbu ser ikun iċ-champion tad-dinja tal-kostrutturi u ser nagħtu 15 punt għal dan il-previżjoni. Mela, Wayne, fuq min se tilab il-karti tiegħek? Ħanaqblu wkoll. Mercedes. Semmejt timijiet differenti. Semmejt McLaren Piastri, Red Bull, Verstappen, issa nsemmi il-Mercedes. Kemm qed nipprova nilab naqgħod boħħi tipo ngħid ħa nipprova nagħti xi ħaġa għat-timijiet kollha. Però jidher li Mercedes tidher li hija waħda mill-aqwa karozzi, naħseb hija l-aqwa karozza, però naridu nistennew sa Q3 ġewwa Awstralja. Imma l-affarijiet jidhru tajbin ġewwa l-kamp tas Silver Arrows. Jidher li se jkollna stalemate hawnhekk għaliex anki jien semmur għal Mercedes din is-sena. Jidher li
għandhom l-aħjar karozza, fit-testijiet u sa ċertu punt li se jkunu hemm għalkemm jien nemmen li ma kixfux kollox. Jiena naħseb ukoll illi il-Mercedes ilhom jippreparaw għaliha dan l-istaġun u nemmen illi iva din naħseb se tkun is-sena tagħhom u s-sena li l-ħabib tagħna Andrew Zarb li minn hawn insellmulu wkoll se jkun qiegħed darba joffrilna x-xampanja fl-aħħar tal-istaġun. Mela, last but not least, min naħsbu li ser ikun iċ-champion tad-dinja tas-sewwieqa u hawnhekk ser nagħtu 20 punt għal dan il-previżjoni. Mela, u anke hawn nissospetta li se jkollna qbil għaliex jiena se mmur għal George Russell din is-sena ovvjament fid-dawl tal-fatt illi il-Mercedes ser ikollhom naħsbu l-aħjar karozza, nemmen li Russell se jkun bena vantaġġ biżżejjed biex jagħlaq il-kampjonat, forsi mhux lejn l-aħħar, imma nemmen li din hija s-sena ta' George naħseb li wasal għal wieħed, ħanejdu hekk. Wayne. Naqbel miegħek, għandna stalemate oħra hekk, naħseb li Russell. Bħal kif qed int perfettament, il-Mercedes jidher li ħajkollhom naħsbu li ħajkollhom aqwa karozza u milli rajt is-sena li għaddiet ukoll naħseb li Russell huwa lest biex jirbaħ il-kampjonat. Xi ħaġa qabel ma konna ħanitlu xi ħaġa bdiet tgħid nitfa' il-Ferrari u Leclerc in the mix, però naħseb li Leclerc għadu ġieri ma jurix li huwa lest tal-kampjonat. Naħseb Russell is-sena ddiet kienet mill-iktar drivers konsistenti u ħaqqu jirbaħ kampjonat. Lejna għarfimni naħseb li bħala karozza il-Mercedes għandhom l-aħjar karozza u għalhekk naħseb li ħammur għal Russell. Mela, Wayne, final thoughts qabel ma nagħlqu. Nittamaw li konna staġun tajjeb u forsi naraw xi ftit minn dawn il-predictions hemm jsiru veru, nittama li jkun hemm 5 constructors jilqu tlieta differenti, Antonello. Nixtieq nara għal-ġib tal-isport. Issa naraw xa jiġri nkunu nafu il-ġimgħa dieħla kif tkun l-ordni tal-karozzi, però eċitat għal staġuni ieħor ta' Formula Predictor u Formula 1 in ġenerali. Mela, grazzi lilek Wayne tal-interventi fil-programm tal-lejla, nfakkarkom ukoll illi dan il-programm qiegħed ukoll disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna, għal daqstant tinsewx titlu hemm, tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut kollu illi noħorġu. Infakkarkom ukoll illi nhar it-tnejn li ġej il-programm li jmiss ta' Formula Predictor se jkun dwar il-programm botta u risposta li fejn se nkunu qegħdin nagħmlu previżjoni għal dan l-istaġun. Mela, il-weekend tajjeb il-kulħadd, ħudu ħsieb u fil-kastejn niltaqgħu fil-weekend bl-interventi marbuta mal-futbol lokali.